L-2023 ir-riżultat fuq mimlija programmi u produzzjonijiet interessanti għat-telespettaturi ta' One u semmija ta' One Radio. Dawn l-istazzjonijiet tagħna li mill-bidu tas-sena li għaddiet għaddew taħt it-tmexxija ta' Rut Mikallef bħala chairperson il-ġdida. Wan li bqal aktar stazzjon privat popolari mill istazzjonijiet lokali kollha din is-sena kompla investi biex wassal l-aħjar kontenut informattiv u ta' divertiment, inkluż bid-drama lokali esklusiva min dawn l-istazzjonijiet ra' u semawilħna li reġawin inaqdu maħom. Fos soħrajn rajna li l-debi xerri u lejontin li fissajf kienu parti mill program ta' jum, komplementi waqt li dorjin jinkassara ma' li l-debut mawan permets ta' wan breakfast mit nejn sal-ġima. Fl-istess ħin la' ra' soppardi wasset il-program ta' diskussjoni it-toks nar ta' ġima fil-axija u Herman Bonaci li fetaħ il salottijaw fil-program li moddillum. Għalat ta' personalitajiet li sawru l istorja tal-istazzjonijiet L-artist Lonker u Giuseppe Berras zammew kumpanija tajba wara nofsinar per ta' Indigo, waqt li Jurgen Mani kolon ta' kuljum għal program leġer Mani kolon Go. L-istazzjon televizif u kol ba' jinvesti fl-infrastruttura moderna u teknoloġija tal-aqwa kwalità. Tant li mal-ftuħ tal-iskeda tal-ħarifa ina ta' t-libsa viziva ġdida, inkluż fil-kamra ta' trasmissjonijiet, seġdi tal-bolettin principali fl aħbarijiet ta' One News u ġingils ġodda u aktar friski. Ta' li sena ġdida l-istazzjon One 30 sena ta' xandir vizif fej mistenni kompli investi anke fi programmi ġodda sensi li tu drama li jibqaw fost l-aktar popolari ma' telespettaturi lokali. Dwar dan tkellimna mal kap tal-produzzjonijiet ta' għan u kwilina. Għan seri kompli investi kem fil-infrastruttura tijaw, għafna drabi dinija l-parti li ma jarawx is-segwaċi. Ġifiri fil-kumpless tagħna kontinwament inkunu n ninvestu biex nibqgħu fuq u dimnet biex anka l-apparat tagħna, biex anka l-infrastruttura tagħna bħal l, ta l u anka il bini minn fejn in xandru jibqa' tal ola level u tal-aħjar kwalità biex ovvjament aħna dan kollu inwasluh lit-telespettaturi tagħna. Bla dubju se nkomplu ninvestu fl-iskedi tagħna, kemm fl-iskeda il-jadin bħalissa dik tax-xitwa, kemm fl-iskeda tar tal fl-iskeli tas-sajf, un bat ovvjament fl-iskeli tal-ħarifa 2024 nkunu din investu fatt ta' programmi u diversi produtturi li naqdu anka ma dan l-istazzjon biex inwaslu l-aqwa li telespettaturi tagħna. Fost l-oħrajn il-programm li qed jagħti spazju għal talenti ġodda brillanti immaxxi minn Joseph Ketkuti se jidħol fit-tielet staġun tiegħu waqt li fdik li taspira li tkun edizzjoni mill-aqwa u mill-ġdid esklusiva għal wan li kerix ippreżentat minn Andrea Kassar se jkun qed jiċċelebra l-20 anniversarju tiegħu ħarsa li xandiriet ta' One Radio li jissawa 33 30 sena tijaw, tkellimna u mal-kap tal-program Miklind Bajada li spiega kif l-2023 l-istazzjon radiofoniku kompla jissaxħah bizjet prezentaturi li jinaqdu man l Mal-mikrofonu ta' One News Bajada s-ar kif s-sen 2023 inkluditu kol esperimenti ġodda. Għamenna l-morning mix jġifiri bejn l-10 u l-11 bdejna radio televizjoni fl-imkien. Għamenna setup ta' studio ġdid li jider l tlaqta ħafna. Zidna l-interess fil-radio u għallura dak jawgura tajjeb għas-sucċess ta' One Radio matul din is sena u koll. Din sena Warn of Senar, zidna ħin aktar għal-mużika, ġifri għandeg bejn is satin ta' Warn of Sinar, s-sittana kollu kemmu mużikali u għallura dawk li kunu għedin fil-karotza E, japprezzaw aktar l-impenta t-tip ta' mużika l-indok u għal-prezentaturi kif għassam njom jider li jem respons ta' ħafna u koll. B'la dubju ta' xej komplejna saxhu l breakfast show, programmi oħra ta' matul il-ġurnata, pajna xandru 24 sija kull-jum, jieġifiri bil-lejlu koll għanna pjana anka il-sena liġeja li konna prezentaturi ġodda unkomplu insaxhu l-kualita'. Min barra dan kollu bla kol yum, ta' xejn l-istazzjoniet wan se jkunu biex jirrapportaw bl-aħjar mod l-aħbarijiet ta' kuljum mit-tnejn sal-ħadd biskeda fissar radju televiżjoni fejn jibqa' jispikka l il-bulettin televiżiv tas seba' nofs ta' filgħaxija. L-2024 se taraw wkoll l-appuntament elettorali ieħor dak tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Ġunju li ġej. Dwar l impenta tal-kamra tal-aħbarijiet tal-istazzjonijiet li f'nofs l-2023 bidlet ukoll l-idejn, tkellimna mal-kap ġdid Josef Karwana li ġib miegħu għexieren snin fil-ġurnalizmu wara li ħadem bejn l-1992 u l-2017 mal-gazzetti l-Orizzont u t-Torċa fejn anke kien editur tagħhom it-tnejn. Waqt li rridu nkomplu nibnu m'hemmx dubju fuq il ħedma u l-kisbiet anke biex inkomplu waslu aħbarijiet fatwali li interessaw s-segwaċi taħna, t-nimperjaw r fl ma t-nmeċija tal-istazzjonijiet biex n-saxħu anke l kamra tal aħbarijiet minn barra ġurnalisti stabiliti li li diġa għanna, għed n-investu f tahriċ għal-dawk li jumma ġodda u għadhom kem propju naħdu maħna. Zgur izda return rot ħajranke fil-bidu ta' din is sena l-telespettaturi u anke s-semmija li għatuna l-fiduċi taħħom biex u l l ta' kol Den il-varjazzjoni ta' programmi divertenti u oħrajn informattivi b'appuntamenti fissi matul il-ġurnata ta' ugura għal-sena oħra tajba għal-dawn l-istazzjonijiet li, li għawdu fost l-akbar popolarita' mal-Maltinu għawċin.